nfakkarkom fi frażi li kien qalilna Konrad Mizzi s-sena l-oħra. Meta kienu qabduh l-uffiċċju tal-awditur kien akkużah illi minħabba l-intħil personali tiegħu fid-deal illi saret fuq il-hedging mas-sokar pajjiżna intom tliftu il-miljuni. Mela, Ministru, hand on heart nafu li għandek u allura jien nistaqsik għalli jista' jkun m'għandekx hand in pocket ukollu. Ministru, qed nistaqsik hand on heart nafu li għandek. Hand in pocket għandek ukoll. Possibbli ma tistħux tittrattaw lil dan il-poplu tagħna ta' mazzun. Issa ser tibda l-konsultazzjoni pubblika wara li bnejtu l-infrastruttura, wara li bnejtu l-ġeti, wara li bnejtu l-power station, wara li għaddejtu il-pajpijiet minn fuq u minn liema pajpijiet ser jgħaddi l-LNG. U wara li nhar it-tnejn li ġej ser jippruvaw jankraw dak it-tanker b'mod permanenti f'postu.